Statistika maħruġa mill-Eurostat ikkonferma kemm il-pis tal-kontijiet tal-elettriku naqas mill-bidla fil-Gvern f'Marzu 2013 lil hawn. Fil-fatt skont l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fl-ewwel nofs tal-2023 il-prezz tal-elettriku f'Malta l-familji kien ta' 13 ċenteżmu kull kilowatt hour meta fiż-żona euro kien 31 ċenteżmu għall-istess ammont, kważi darbtejn u nofs iżjed minn dak li jħallsu l-familji Maltin u Għawġin. L-istatistika tal-Eurostat tindika li l-familji tagħna għandhom it-tielet l-orħos kontijiet fl-Unjoni Ewropea u l-orħos fiż-żona euro. Fl-2013 l-elettriku għal-familji kien jiswa 17 ċenteżmu kull kilowatt hour, dakinhar il-prezz f'pajjiżna kien 13 l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li f'għaxar snin pajjiżna rebaħ 10 postijiet fil-klassifika tal-orħos prezzijiet tal-elettriku. L-istatistika tal-Eurostat stess ukoll tindika li fil-5 snin qabel il-bidla fil-Gvern fl-2013 il-kontijiet tad-dawl kienu għolew bi 68% f'pajjiżna. Fl-istess żmien madwar l-Ewropa kollha kien hemm żieda ta' 26% biss. Dan ikkonferma li l-Gvern Nazzjonalista kien olla d-dawl bi kważi 3 darbiet iżjed mill-medja Ewropea bl-akbar pis fuq il-poplu. Waqt li bejn l-2008 u l-2013 Malta kellha l-ogħla żieda fil-prezz tal-elettriku għall-familji fl-Unjoni Ewropea, bejn l-2013 u l-2023 meta kellha l-akbar tnaqqis wara l-gvernijiet Laburisti raħsu l-kontijiet b'25% u fil-bqija tal-Ewropa żdiedu bi kważi 40%. Fil-każ tan-negozju u l-industriji l-istatistika Ewropea tixhed kif fl-aħħar 10 snin il-prezz tal-elettriku lokali raħas b'25%, iżda l-prezz medju fiż-żona euro żdied bi 48%. Sal-aħħar Gvern Nazzjonalista il-prezz tal-enerġija l-industriji f'Malta ogħla b'47%, waqt li fl-Unjoni Ewropea iż-żieda kienet kważi nofs dik b'24%. Is-sena l-oħra dan il-prezz f'pajjiżna kien terz inqas mill-medja Ewropea, tant li esperjenza l-akbar tnaqqis. Differenza fil-politika enerġetika qed tħalli impatt qawwi fuq l-ekonomija ta' pajjiżna bl-istabilità waħda mill-kważi ewlenin għaliex il-kumpaniji f'pajjiżna iġorru inqas pis minn dawk Ewropej u b'hekk anke l-pajjiż qed jirreġistra rata ta' tkabbir aħjar fl-Unjoni Ewropea.